Insemmilkom nagħtikom merħba l-programm News.mt. Illum ser nibdew billi nitkellmu dwar il-qasam tal-ġustizzja. Miżuri li ttieħdu fl-ewwel nofs ta' din il-leġislatura qegħdin iħallu il-frott biex b'hekk dan il-gvern ser ikun iżamm kelmtu anke f'dan is-settur. Aktar kmieni dan ix-xahar ħarġu statistiċi dwar is-sena illi għaddiet l-2015. Ser naraw fis-servizz x'ġara fil-kamp ċivili, fil-kamp kriminali u koll il-passi li ttieħdu fl-istadju ta' kumpilazzjoni. Insomma, insegwu s-servizz. Jgħidu li meta tidħol il-qorti tkun taf u meta toħroġ le. Ħafna li għaddew mill-esperjenza ta' xi kawża quddiem il-qrati jafu li huma bosta ċirkostanzi fejn din hija r-realtà. Tul is-snin dan id-dewmien saħansitra kien innotat mill-Kummissjoni Ewropea li f'rapporti dwar pajjiżna nnotat kif teżisti l-ħtieġa li jkun indirizzat. Dan anke għax is-sistema ġudizzjarja tal-pajjiż tirrifletti fuq oqsma oħra mhux l-inqas l-ekonomija. Iżda gvern ġdid kellu u għad għandu biċċa xogħol ibsa. Eluf ta' kawżi pendenti u sistemi li kienu ilhom biex jinbidlu offrew sfida mhux żgħira l-amministrazzjoni ġdida li mill-ewwel imbarkat fuq riforma fil-qasam tal-ġustizzja. Mingħajr ħafna daq ta' trombi bdew deħlin bosta bidliet li qed iħallu l-frott. Forsi dak li għadu jistenna xi kawża li ilha bosta snin biex tinqata', dan ftit jagħmillu differenza. Iżda l-istatistika dik li hi u turi li s-sena li għaddiet is-sistema ġudizzjarja ta' pajjiżna kellha riżultati aħjar. Is-sena 2015 rat titjib sostanzjali fil-qorti ċivili kemm fl-ammont ta' kawżi maqtwajn kif ukoll fi żmien li ddum biex tinqata' kawża. Id-dewmien biex tinqata' kawża niżel minn 777 ġurnata fl-2012 għal 668 jum fl-2015. Ir-rata ta' kawżi maqtwajn fil-qorti ċivili kien ta' 112%, 13% aktar mill-2012. Dan ifisser li nqataw kawżi aktar minn kemm daħlu u bekk qed jonqos l-ammont ta' kawżi pendenti li kien ilhom is-snin. Fis-sena 2015 ittieħdu diversi miżuri sabiex jiġi rreġistrat dan it-titjib fil-kamp tal-qorti ċivili. Fosthom kien hemm l-ingaġġ ta' court attorneys sabiex jgħinu lill-imħalfin fix-xogħol tagħhom. Id-Direttur Ġenerali tal-Qrati ta' Malta, Frankie Merċieqa, innota kif l-ewwel avukati ta' dan it-tip daħlu f'Ottubru. In-numru sa issa laħaq 12 u hemm il-ħsieb li jkompli jiżdied blan ikun li l-ewwel ikunu indirizzati kawżi antiki. Hemm 800 każ li qegħdin sentenza. Mela l-ewlieni prinċipali fl-immedjat huwa li jinqataw dawn il-każijiet kollha. Hemm uħud minnhom ilhom snin twal ukoll għas-sentenza. Allora l-idea hi li l-ewwel il-Kort Attorney jibda jaħdem fuq dawk il-każijiet l-iktar antiki. Ħalli ssir iktar ġustizzja malajr kemm jista' jkun ma' dawk li ilhom jistennew. Merċieqa għamel enfasi li dawn il-Court Attorneys għandhom obbligi ta' xogħol xi jsegwu u fejn ma jkollhomx biżżejjed xogħol ma' imħallef wieħed jingħataw xogħol ma' ġudikanti ieħor li jkollu xi sentenzi pendenti. Skont il-kuntratt iridu nsemmu li dawn għandhom l-obbligu li jiddraftjaw, jabbozzaw mhux inqas minn 3 sentenzi fil-ġimgħa. Meta ngħidu sentenzi se jkunu digreti li tinkludi wkoll ir-riċerka, mbagħad jara l-ġudikant kif qassam ix-xogħol magħhom u kif jipperformjaw. Id-Direttur Ġenerali tenna li s-sistema ntlaqet tajjeb. S'issa sejrin quddiem, il-ġudikanti kollha qegħdin kuntenti biha din is-sistema, l-amministrazzjoni qed taħdem tajjeb ħafna, il-Court Attorneys jidhru kuntenti anke mill-feedback li jkolli jien għax jitkellmu ħafna miegħi, nitkellem ħafna magħhom. Dawn il-miżuri jistgħu wkoll ma' żmien jiġu implementati fil-qrati kriminali. Fil-fatt fil-qrati kriminali ġie rreġistrat titjib marġinali fil-qorti tal-maġistrati li weħidha tieħu 95% tal-kawżi kollha kriminali. Però it-titjib ma kien sinifikanti daqs dak fis-settur ċivili anke minħabba l-irtirar ta' xi mħalfin. Il-Ministru Owen Bonnici qal kemm il-darba li l-Gvern se jkompli jaħdem biex anke f'dan is-settur ikun hemm titjib li jkun iktar qawwi u li jkun robust bħal dak tal-qorti ċivili. F'pajjiżna kull sena jidħlu madwar 25,000 każ ċivili u kriminali, fejn għal kull każ wieħed ċivili ġdid jidħlu bejn 3 u 4 kawżi kriminali ġodda.
Huwa fatt magħruf li l-istadju tal-kumpilazzjoni l-ġbir tal-provi huwa wieħed twil u jattira kritika minn diversi persuni fosthom minn min jiġi akkużat kif ukoll mill-vittma tar-reat. Kritika wkoll mill-Qorti Ewropea tad-Drittijiet tal-Bniedem. Kull darba li pajjiżna jinstab ħati ta' dewmien fil-proċeduri fin-nofs dejjem ikun hemm stadju twil ta' kumpilazzjoni. Għalhekk fost il-bidliet li daħlu kienu f'dan is-settur. Issib li l-fatti jkunu ġraw numru ta' snin ilu, ġifieri dan mhumiex fatti li ġraw f'din l-amministrazzjoni ma jkunu ġraw f'kull każ snin ilu. It-tieni ħaġa li ssib hija li ħafna drabi kont titkellmu dwar il-kriminal mhux fuq iċ-ċivil u fuq kawżi fejn hemm fin-nofs il-proċedura tal-kumpilazzjonijiet. Il-Gvern aġixxa billi ħadd 3 miżuri immedjati li qed jgħinu sabiex l-impatt negattiv jonqos. L-ewwel miżura li għamilna hija li daħħalna l-possibilità li persuna tkun tista' tammetti fis-stadju ta' kompilazzjoni. It-tieni miżura hija li estendejna il-patteġġament, jiġifieri li wieħed jidħol fid-dialogu mal-prosekuzzjoni biex jiftehmu fuq pena fil-parametri tal-liġi f'każ li tammetti. Qabel kienet teżisti biss għal qrati ta' fuq u aħna estendejniha għal qrati tal-maġistrati wkoll. It-tielet miżura hija miżura li għamlet effett kbir. Hija illi estendejna il-poter tal-qorti tal-maġistrati. Kemm fejtħu l-kawżi li tista' smagħhom ibis mingħajr l-ħtieġa li jkun hemm kompilazzjoni, estendejna wkoll l-ammont ta' kawżi li jistgħu jinstemmgħu mill-qorti tal-maġistrati anke huma każi serji. Permezz tal-ewwel miżura fl-2014 kien hemm 17-il persuna li jużaw dan id-dritt ġdid u rreġistraw ammissjoni u fl-2015 4 persuni fejn f'kull każ permezz tal-ammissjoni il-kumpilazzjoni ntemmet u nħarġu l-atti tal-akkuża. Dan wassal biex l-ammont ta' kumpilazzjonijiet ġodda naqas kważi bin-nofs fejn fil-waqt li fis-sena 2014 inbnew 436 kumpilazzjoni, fis-sena 2015 inbnew biss 246 kumpilazzjoni. B'din is-sistema issa jittieħdu inqas kumpilazzjonijiet fis-sena u allura dan ser iwassal li jkun hemm possibilità akbar li jiġu trattati l-kumpilazzjonijiet pendenti. Dawn huma biss ftit mill-bidliet kbar li qed isiru fis-settur, bidliet foqsma u qawli differenti li meta jingħaqdu flimkien għandhom lan li jagħmlu differenzi kbar. Differenza li qiegħda tkun innotata wkoll tant li fl-aħħar rapport tagħha dwar pajjiżna il-Kummissjoni Ewropea qalet li Malta għamlet progress. Progress li mistenni jissokta tul dawn ix-xhur kif l-effett tal-bosta deċiżjonijiet tal-Gvern ikomplu jagħtu r-riżultati. Din il-ġimgħa spikkat l-istorja ta' Tonio Fenek u il-Honda. Smajni jgħid illi l-2000 euro illi ħallas għal karozza li xtara bħala t-tieni karozza tiegħu bħala Ministru ma kienx prezz miżeru. Iżda mbagħad din l-istess karozza tefaħħa fuq Malta Park għal 6,000 euro aktar. Dan 3 snin wara illi xtra. Hawnhekk rajna fenomenu stramb ħafna illi karozza bis-snin tiżdied fil-prezz minflok tonqos. Kont se nispiċċa minn Ministru. Tajjeb, u allura dak huwa l-mument fejn inti taħdem li xi. X'inċettabbli ma li tixri dik is-somma miżera. Mhix somma miżera. F'dik it-triq qiegħda ġifieri jekk tibda niftehmu. All right, minn kun nista' niġi nara lejla stess. Kont integru ħafna f'dak li għamilt. Daħħax in-nisbit. Tuġeb xejn? Jina ngħidlek illi bla dubju ta' xejn nemmen lil Tonio Fenek. Tlabt lil Tonio Fenek ukoll però li ħares ukoll fit-tul u jagħmel studju differenti. Mhux biss it-traffiku llum, ħanibqgħu bil-karozzi biss.
Il-każ tal-eks Ministru Tonio Fenek u l-aħħar minn sensiela fej deputati ewlenin fil-grupp parlamentari ta' Simon Busuttil aġixxew b'mod li qajjem mistoqsijiet dwar kemm kien etiku hemm ilhom u Simon Busuttil iddefendihom. Għalkemm f'livelli differenti kull każ wera kif il-kap tal-Oppożizzjoni ma jipprattikax dak li jpritka dwar governanza tajba. Bħal meta qal li jiddispjaċih bir-reżenja fil-każ tar-raġel tal-eks Ministru Giovanna De Bono, jew nkella meta insista li l-eks Ministru Joe Cassar kellu jibqa' fil-grupp parlamentari minkejja d-dettalji dwar lotjiet mingħand Gaffarena. Issa jaqbes ukoll għal Tonio Fenek, iżda naraw ftit x'inhi l-aħħar kontroversja li nqabad fiha Tonio Fenek. L-eks Ministru tal-Finanzi jrid ibih għal kważi 8,000 euro karozza li 3 snin ilu xtara b'inqas minn 2,000 euro. Il-karozza hija Honda CR-V tal-2004 u oriġinarjament inxtrat mill-Ministeru tal-Finanzi għal 25,000 euro. Dan biex Tonio Fenek juża bħala t-tieni karozza tiegħu. Jumejn qabel spiċċa minn Ministru l-karozza Tonio Fenek għamilha tiegħu billi ħallas taħħa 1,908 euro biss. Dan hu prezz li Fenek iddefenda. B'kuxjenza. Xtrajta oriġinarjament inxtrat mill-Ministeru, mill-Gvern. 25,000 euro. U inti xtrajta 3 ijiem qabel l-elezzjoni inqas minn 2,000 euro. Konza nispiċċa minn Ministru. Tajjeb, u allura dak huwa l-mument fejn inti taħdem dim xi Aċċettabbli ma li tixrib dik is-somma miżera. Mhix somma miżera. Iżda l-ħadd kien żvelat li l-eks Ministru kienet jitlob 7,900 euro għal din il-karozza. Fil-fatt sa nhar it-tlieta dakinhar li ħarġet l-aħbar dwar l-aħħar kontroversja tal-eks Ministru, il-karozza kienet edha fuq Malta Park, sit fejn wieħed ibih l-oġġetti tiegħu. Taħt l-isem tal-bejjieħ Sifen, mart l-eks Ministru li jisimha Claudine Fenek, kien hemm ritratt tal-karozza bin-number plate jikkonferma li l-vettura hija l-istess waħda li xtara lejliet l-elezzjoni. Intqal li l-Honda għandha biss sit wieħed u tinsab f'kundizzjoni tajba ħafna. Saħansitra hemm miktub li għandha biss 840,000 mil. Dan ifisser li l-karozza li fl-2013 Tonio Fenek xtara l-1,908 euro, issa il-valur tagħha l-eks Ministru żiedu bi kważi 5,900 euro. Ħaġa li qatt ma tiġri dik li tiżdied il-valur ta' karozza. Iktar minn hekk anke l-prezz tal-ktieb tal-assigurazzjoni l-karozza għandha valur ta' 7,900 euro. Sa meta Tonio Fenek xtara l-karozza fl-2013 mingħand il-Ministeru, fuq il-ktieb tal-assigurazzjoni din kienet tlaħħaq l-10,000 euro. Però quddiem dan kollu Tonio Fenek qalli mex onest li kien integru fl-aġir tiegħu u li m'għandu xejn fuq il-kuxjenza. Il-fatt jiġifieri tixtrija inqas minn 2,000 euro meta oriġinarjament dik karozza kienet 25,000. Ċedejt. Ma skużi ta' 9 snin qabel, inti il-valur jibqa' l-istess. Iżda jirriżulta li ftit ta' sigħat wara li l-barkin ta' Tonio Fenek sar magħruf pubblikament, il-karozza tneħħiet minn fuq Malta Park. Tant li jekk wieħed jerġa' jfittish għallum skont in-numru ta' referenza oriġinali ma jsibix xi ħaġa li meta mistoqsi dwarha ma ridx wieġeb. X'ħassejt li tneħħi r-reklam ta' karozza tiegħek minn fuq. Meta intom iġibu l-intervista kollha tiegħi, nirrispondi. L-opportunità. Din tal-karozza li ħadha miegħu id-dar la darba spiċċa minn Ministru ma kienx l-unika deċiżjoni li ħa fis-sigħat ta' qabel l-elezzjoni ġenerali. Approva wkoll direct order ta' madwar 400,000 euro għal kumpanija tal-assigurazzjoni u dan hu dokumentat f'rapport tal-Awditur Ġenerali. Tonio Fenek illum Shadow Minister tal-Affarijiet Barranin qed isib l-appoġġ tal-kap tal-Oppożizzjoni. Fil-fatt Simon Busuttil wedu li jekk tintrebaħ l-elezzjoni ġenerali mill-Partit Nazzjonalista jerġa' jaħtru bħala Ministru. Dan minkejja li meta kienu Ministru pajjiżna kellu deficit tant kbir li Malta spiċċat bi proċeduri mill-Kummissjoni Ewropea. Kien ukoll f'kontroversja dwar xogħlijiet fid-dar, vjaġġ bi private jet ma' negozjant biex imur jara l-Arsenal u lotja tal-loġġ tal-lira mingħand protagonist fl-iskandlu taż-żejt. Quddiem dan kollu, Simon Busuttil iżidlu il-fiduċja. Tlabt lil Tonio Fenek ukoll però li ħares ukoll fit-tul u jagħmel studju differenti. Mhux biss it-traffiku llum u fl-immedjat, imma kif irridu nibdlu anki l-infrastruttura tagħna, kif irridu nbidlu anki il-modi tat-trasport tagħna. Ħanibqgħu bil-karozzi biss? Simon Busuttil tant qed jiddefendih li mal-ġurnalisti ta' Wan għal biss iddaħħakx nisbik. Tabli li jixtrija inqas minn 2,000 euro meta propjament xraħħa 25,000. Daħħax nisbik. Ma tuġeb xejn?
Nħeġġixkom dejjem issegwu l-paġna tagħna fuq Facebook u anka iċ-channel tagħna fuq YouTube fejn tistgħu issibu dan il-programm. Il-Kamra tal-Aħbarijiet se tkompli taħdem imma llejla grazzi tal-li kontu magħna. Ser insegwu bl-aħbarijiet.